Il-paċi miegħek int li qed issegwi Radio Marija. Nilqek għall-programm Ulied is-Sultan. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. It-tema tal-lum semmejta kapaċi jkisser il-gaġġa tagħna. Hekk fil-ħajja mhux faċli tidħol f'kuntatt ma' Ġesu Kristu għal raġuni sempliċi li moħħna huwa mxerred ħafna normalment fil-ħajja tagħna. Tajjeb li nkunu nafu li tlieta huma l-armi li x-xitan juża ħalli jiftaħ it-triq ħalli mbagħad il-bniedem ikun fidejh. Forsi tafu li meta għadu jattakka speċjalment fil-qedem, l-ewwel kien jagħmel fetħa fil-ħajt. Imbagħad ma li jirnexxielu jagħmel fetħa fil-ħajt, allura faċli mbagħad li jirbaħ il-belt, anzi, il-belt kienet tkun ġa mirbuħa. Ix-xitan juża tliet armi biex huwa jagħmel fetħa f'dan il-ħajt, jiġifieri f'dan is-swar biex ingħidlek tar-ruħ tagħna. U dawn l-armi huma dawn it-tlieta tajjeb eżis semmija li tisimgħuhom sewwa. L-ewwel wieħed huwa il-moħħ imxerred. It-tieni huwa in-negliġenza, jiġifieri dak l-atteġġjament ta' iva ma ġara xejn, ma nġibux id-dinja fit-tarf. Ekku, u nibqgħu fejn inkunu. It-tielet il-leblieba għall-affarijiet, jiġifieri dejjem xewqana għal iktar kumdità, ħalli jkolli aktar, ħalli jkolli iktar spazju biex inkun nista' nimmanuvra. Mela l-armi li juża x-xitan huma kif għedna il-moħħ imxerred, in-negliġenza u l-leblieba. U meta l-moħħ imxerred jokkupa r-ruħ, dan joħloq in-negliġenza u minn hawn titwielet il-leblieba u l-leblieba mbagħad tfarrak il-bniedem. Dan eżis semmija qed ngħidu għax naħseb li huwa fundamentali li titgħallmuh. Biex dan ma jiġrilniex tajjeb li jien indur lejn il-mulej, is-sultan tiegħi, u naraf li jien hu aħna importanti, l-iktar tnejn importanti, li jiena u qegħdin ngħixu, li jiena għandi lilu u minix waħdi, u allura importanti li moħħi ma jkunx imxerred fuq 100,000 ħaġa, imma li moħħi jkun fih, li moħħi jaħseb fih kemm meta qed insajjar, kemm qed nixtri, kemm jekk inkun fuq ix-xogħol, kemm qed nieħu ħsieb it-tfal, ekku, jien hu. Din tidher li xi ħaġa kbira, ħaġa impossibbli li tagħmilha. Imma dawk fostkom li ħabbew f'ħajjithom jafu li hija l-aktar ħaġa faċli. Iva, jafu li hija l-aktar ħaġa sempliċi li tiftakar il-ħin kollu waqt li tkun qiegħed tagħmel xi ħaġa oħra f'min tħobb. Ekku, propju sabiex aħna nevitaw li x-xitan jinqedam il-moħħ imxerred, ħalli lilna jkissirna, ħalli lilna jfarrakna, nuża moħħi biex naħseb fih. Wieħed eremit hekk xieħ kien miexel lejn santwarju fuq il-għoljiet kienet ċita kesħa bart, u wieħed raġaqlu ma jint kif se tasal hemmhekk f'dan it-temp, kesħa xita nida. U tweġiba ta' dan ir-raġel xieħ bit-bissima fuq fommu kienet: qalbi hija diġà hemmhekk, allura huwa faċli għall-bqija tiegħi ħalli timxi. Nitolbuh il-mulej, itijulna dan ir-rigal li l-qalb tagħna tkun ġa hemmhekk, il-qalb tiegħi tkun ġa mal-mulej, il-qalb tiegħi tkun diġà fil-ġenna. Allura mbagħad ikun faċli li l-ġisem ikompli miexi hemm. Imma qalbi jeħtieġ tkun hemmhekk, li moħħi jkun hemmhekk. Ekku, is-sentimenti, ix-xewqat tiegħi ikunu hemmhekk. Imbagħad iva, it's easy for the rest of me to follow. Dan qed ngħidu għaliex għal dan li se ngħid issa huwa importanti ħafna. Nittama li tkun kelma ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tagħkom. Dan li se ngħidu lejn xiex mexxin aħna. Fejn għandha tkun qalbna? Il-ħajja tagħna trid tkun mixja, proċess ta' konverżjoni. U lejn xi sejrin aħna? Fejn se naslu? X'għandha tkun ix-xewqa, il-leblieba vera tagħna? Jien se nħabbrilkom il-post fejn aħna se naslu u nixtieq nibda minn karikatura li rajt hekk kont f'gazzetta. Din il-karikatura hekk cartoons kien hemm żewġ safar f'gaġġa u għasfur qed itir barra. U għasfur lill-ieħor qallu kemm nixtieq intir jien bħal dak l-asfur li hemm barra.
It-tweġiba tal-asfur iktar anzjan kienet aħna ma nistawx intiru għax aħna qegħdin f'gaġġa. U meta raj dan il-kertun, ekket, dan huwa ritratt tal-ħajja tagħna. Il-problema tal-bniedem mhix qiegħda fir-rieda tiegħu, hekk meta ngħidu where there is a will there is a way. Fil-Kristjaneżmu mhux hekk, il-problema tal-bniedem mhix qiegħda tant kemm huwa jrid. Jien naħseb kulħadd jixtieq jgħix ħieles u ferħan, kulħadd jixtieq jgħix iħobb lill-oħrajn. Aħna għandna liġi ġewwa fina li tgħidilna li aħna se nkunu ferħanin u kuntenti biss meta aħna nersqu lejn l-oħrajn, meta aħna inħobbu lill-oħrajn. Naħseb li kulħadd filgħodu jgħid nittama li llum kollox imur li tajjeb, nittama li llum inkun ferħan ferħana. Il-problema mhix qiegħda fir-rieda kemm jien irrid, kulħadd irid ikun tajjeb, ħadd ma jixtieq ikun ħażin. Il-problema hija kulħadd irid, kulħadd jaf x'għandu jagħmel, il-liġi naturali tgħid li jien għandi nħobb lill-oħrajn, jien għandi nagħti każ tal-oħrajn, inħenn u nader lill-oħrajn, imma hemm gaġġa li lili ma tħallinix intir, hemm il-fidiferru, hemm il-ħadid li ma jħallinix nagħmel dak li jiena nixtieq. U għal xejn li jkun hemm min joqgħod jgħidli sforza, stinka, għamel l-almu tiegħek. Għaliex? Għax jien m'iniex kapaċi, m'għandix is-saħħa ġewwinija sabiex nagħmel dak li nixtieq. M'għandix is-saħħa fil-ġbenaħ tiegħi ħalli ntir. Il-problema hija fil-gaġġa tiegħi. Il-problema hija li kuljum jara x'inqala, li kuljum tinqala dik il-problema, dik id-diffikultà, dak l-ġieħ ta' ras. Li lili ma jħallinix intir. Il-Knisja eżis semmija tallimna li l-problema mhix tant qiegħda fid-diffikultajiet li jiena jkolli, fl-inkwiet li jiena jkolli, għax darba dik qalt li xi ħaġa, darb'oħra qomd lu ġieħ ta' ras, darb'oħra għax żewġi qal li nagħmel xi ħaġa li lili ma oġbitnix, għaliex it-tfal illum għadhom qarbin u ħaduli saħħti. Il-problema mhix qiegħda fid-diffikultajiet li jkolli. Il-problema tgħid l-Knisja qiegħda fir-reazzjoni tiegħi għal dawn il-problemi. Għax mhux il-problemi li jagħmlu nies imdejqin. Anke intom ġieli ltqajtu ma' nies li huma morda imma huma ferħanin. Anke intom ġieli ltqajtu ma' nies li għandhom 100,000 problema imma huma sereni. Jeħtieġ narfu il-misteru tas-salib. Jeħtieġ narfu li hu possibbli tkun ferħana fis-salib, għaliex li tkun ferħana meta l-affarijiet imorru sewwa kulħadd jaf jagħmilha. Li tkun imdejqa meta l-affarijiet imorru ħażin ma tridx ħafna għerf, imma li tkun ferħana meta l-affarijiet imorru ħażin, meta tkun marida, meta jinqala l-inkwiet, meta jinqalaw il-problemi, meta xi ħadd imutlek, allura hawnhekk hawn xi ħaġa. U propju il-Knisja tgħidilna li hawn qiegħed il-qofol ta' kollox. Mela tajjeb, nistaqsi x'inhi r-reazzjoni tiegħi għall-problemi, ir-reazzjoni tiegħi għad-diffikultajiet. Għax hekk ir-reazzjonijiet tiegħi jkunu morda għax ikunu mċabsin bidnub, allura l-ħajja tiegħi hija kollha ħażina. Allura jiena ngħix ħajti kollha f'gaġġa ma nistax intir. Imma eżis semmija quddiem din is-sitwazzjoni hemm aħbar sabiħa li nixtieq tisimgħuha sew. Aħna maħniex ikkundannati biex ngħixu f'gaġġa bħala sfur, ma nistgħux intiru. Li Alla lilkom u lili ma ħlaqniex biex ngħixu din il-miżerja ta' ħajja, imma lilna Alla ħalaqna sabiex intiru. U huwa possibbli tgħix barra mill-gaġġa għax hemm xi ħadd li kisser propju il-ħadid ta' din il-gaġġa. Allura aħna nistgħu noħorġu, nistgħu nibdew intiru, nistgħu ngħixu ħajja ħielsa, ħajja kuntenta. Huwa possibbli iva, huwa possibbli. Ekk jew nagħmlu pawsa żgħira mużikali fejn nirringrazzjaw lil Mulej ta' dak kollu li għamel magħna. I want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Just want to thank you for always being there whenever I need
Eżis semmija, sabiex jenna ħalli nifmu kif inhu possibbli li ngħixu ħajja ħielsa, ħajja kuntenta, nixtieq inlaqakom mal-Evanġelu ta' San Luqa li huwa Evanġelu interessanti ħafna, il-Vanġelu tal-ħniena. Aħna se nifqu fuq il-ġlieda li Ġesu Kristu jagħmel mal-mewt tat-tifel tal-armla ta' Najn. Ir-rakkont huwa sempliċi, jgħid hekk kapitlu 7 vers 11. Wara dan Ġesu mbagħad qam u mar f'belt jisimha Najn. Kif wasal qrib il-bib tal-belt kienu qegħdin iġorru wieħed mejjed li ommu mara armla ma kellix ħliefu. Hekk tajjeb eżis semmija tkunu tafu li l-Iskrittura mhijiex l-istorja ta' Ġesu, mhijiex l-autobiografija ta' Ġesu, imma hija katekeżi. Jiġifieri huma il-predikazzjoni li l-Knisja ewlenija u anke llum tuża ħalli twassal il-bxara tajba. Allura kull kelma li fiha hija importanti. U meta qed ngħidu hawnhekk iġorru wieħed mejjed li ommu mara armla ma kellix ħliefu, hija deskrizzjoni tal-bniedem. Min huwa dak il-mejjed? Huwa jien u intom. Jien u intom aħna mejta qed iġorruna fis-sens li jekk toqgħodu taħsbu fil-ħajja tagħna dejjem ġarrewna. Qatt ma għamilna dak li ridna aħna. Dejjem għamilna dak li rridu l-oħrajn minn mindu konna babies u anki issa li kbirna nagħmlu dak li jridu l-oħrajn billi nibżaw li jekk ma nagħmlux dak kollu li jridu l-oħrajn nitilfu l-imħabba tagħhom. Xi minn daqqiet ikolli btit tagħmel ċerti affarijiet imma ma nagħmilhomx għax inkella min jaf xi jgħidu fuqi. Aħna nagħmlu dejjem dak li jixtiequ l-oħrajn, iġorruna l-oħrajn. Kif ra lill-armla il-mulej din hija l-ewwel kelma li San Luqa jsemmi, il-mulej, din hija stqarrija tal-fidi u ma għarfu li Ġesu Kristu huwa l-mulej, dak li kapaċi ikisser il-gaġġa tagħna. Kif ra il-mulej tħassara, importanti ħafna dil-kelma wkoll, tħassara, tibkix għalila Ġesu, mbagħad tresaq u mess it-tebut, xi ħaġa orribli kien qed jikser il-liġi ma setax wieħed imiss it-tebut. Araw il-libertà ta' Ġesu. Hawnhekk il-figura prinċipali hija Ġesu, kollox idur fuq Ġesu. Ġesu mar fil-belt, Ġesu ra, Ġesu tħassara, Ġesu għalila tibkix, Ġesu resaq lejh, Ġesu mess it-tebut, u l-figura prinċipali, huwa s-suġġett, huwa dejjem hu. Resaq u mess it-tebut, dak li kienu qegħdin jerfgħuh, waqfu u qal, żagħżugħ, qiegħed ngħidlek u l-mejjed qam bil-qiegħda u beda jitkellem u Ġesu taħ lill-ommu. Araw daqsxejn eżis semmija, hawnhekk għandna katekeżi tas-sew sabiħa u impressjonanti. L-iktar żewġ personaġġi importanti hawn min huma? Huwa Ġesu li jieħu l-inizjattiva, li huwa s-suġġett tax-xena, kollox qiegħed fideh, kollox qiegħed imexxi. Imbagħad għandna l-armla, mhux tant iż-żagħżugħ jirċievi biss. Min hi din l-armla? X'isima l-armla? Din l-armla hija armla li tilfet tifel, armla. Hija mara bla raġel għax mitilha u allura is-solitudni tagħha hija akbar, hija mara bla support, mara li m'għandha l-ħadd ma' min tiftaħ qalba, hija mara weħeda, mara bla sieħeb u din il-mara għandha problema ikbar għax it-tifel li kellha mitilha u tħoss solitudni u vojt. Min hi din l-armla? Din l-armla għandha isem. Din l-armla jisimha u int qed tismani poġġi jismek. Hija jien u int. Għaliex hija aħna? Għaliex jiena u inti aħna Romol? Għaliex Ġesu Kristu illum qed jgħidilna li anke l-partner tagħna miet u aħna ħafna drabi nsibu ruħna weħedna f'solitudni li tbeżżek, li twerwrek, m'għandniex kumpan, m'għandniex sieħeb. Il-problema bażika u serja tal-bniedem modern tal-lum hija propju is-solitudni. Il-bniedem modern tal-lum huwa bniedem waħdu.
Jekk jien nipprova intaffi s-solitudni tiegħi ma' affarijiet oħra, ma' partners żbaljati, is-solitudni ħassir ikbar, ħassir infern, għax ovvjament il-frustrazzjoni ssir akbar, id-depression issir akbar u s-solitudni issir akbar ukoll. Mela lek din l-armela hija jien. Jien li propju qed ngħix f'din is-sitwazzjoni, m'għandix min jifhimni u mhux biss m'għandix raġel imma wkoll m'għandix tfal. Tfal hawn ifisser saħħa, Jiġifieri m'għandix saħħa, propju aħna nafu x'għandna nagħmlu u maħniex nagħmluh. Jien naf li m'għandix nagħmel il-geddum, imma malli jiġrili xi ħaġa, bum, geddum. Jien naf li m'għandix inqarraq, imma nqarraq. M'għandix is-saħħa biex nelbu dan il-ħażen u għalhekk inħossuna spiritwalment sterili. Din hija s-sitwazzjoni tal-bniedem, din hija l-mara armla. Eżis semmija, imma x'inhi l-aħbar it-tajba, l-aħbar sabiħa. L-aħbar it-tajba u sabiħa hija li Ġesu Kristu jintervjeni, jiġifieri jidħolu u jintervjeni bla ħadd ma jsaqsih. Il-miraklu taċ-ċenturjun tiftakruh huwa hu li mar jitlob u jinsisti ma' Ġesu għax hemm momenti fil-ħajja tagħna li importanti li jien mmur u ninsisti ma' Ġesu. Però ħafna drabi Ġesu Kristu billi jaf li aħna mejta, billi jaf li aħna daqshekk fraġli, lanqas joqgħod jistenna biex ngħidlek, it-talba tagħna jintervjeni bħalma għamel wara kollox ġa fil-ħajja tiegħek u tiegħi. Ġesu ma qadx jistenna lilek, kienu li jintervjena u permezz tal-mamudija għallek, ejja int, imxi warajja. Kienu li tela fid-dajsa tiegħek, kienu li ra l-urġieħ li hemm fil-qalb tiegħek li forsi lanqas inti ma kont taf x'inhu u huwa resaq lejk. Ejjew eżis semmija, ngħixu din l-avventura ma' Ġesu Kristu. Iva, kienu li messi t-tebut tagħna li kisser il-liġi ħalli jkun jista' jfejqek għax Ġesu Kristu hu ikbar mill-liġi. Ġesu Kristu tagħna mhuwiex skruplus, Ġesu Kristu mhux perfezzjonista kollox eżatt. Ġesu Kristu jidħol fil-kamra tal-imbarazz tagħna. U għaliex Ġesu Kristu daħal fil-ħajja tiegħi u dan mingħajr ma staqsejtu jien u intervjena? Għaliex? Kif ra lil dik l-om Ġesu x'għamel? Tħassara. U anki lili daħal fil-ħajja tiegħi għax tħassarni. Il-mutur li jmexxi l-Ġesu x'inhu? Għaliex jitħassarna jarana mbagħtu, jitħassarna jarana nikkuntentaw b'daqshekk ftit, jitħassarna fis-solitudni tagħna. Ġesu Kristu nafu mhux qiegħed hemm bil-qiegħda fuq il-pultruna u jgħidli tibżax, bagħtu ftit u mbagħad gawdu wara, tibżawx bagħtu ftit imbagħad titmorru l-ġenna. Le, imma Ġesu Kristu jidħolu fil-ħajja. Ġesu Kristu mhux biss jitħassarni u daqshekk hekk kif forsi nista' nagħmel jien. Jiena tiġi xi persuna bil-problema nista' ngħidilha għamel kuraġġ uħti, nista' nitħassara, però daqshekk biss nista' nagħmel jiena. Ġesu Kristu mhux biss jitħassarna, imma Ġesu Kristu jiġġieled kontra l-problema. Ġesu Kristu lil dik il-mara ma qallix kuraġġ hi, allura mhux kulħadd irid imut hu paċenzja hux. Le, Ġesu ma qallix hu paċenzja. Ġesu Kristu qajjem lil dak it-tifel, żagħżugħ qiegħed ngħidlek iġġielet mal-mewt u ġġieled ġlieda sewwa mal-mewt Ġesu Kristu. Tant li l-mewt farkitu, qatlitu għax il-mewt mhux ċajta. Imma Ġesu Kristu propju kisser il-mewt, rebħilha l-mewt, bħalma Ġesu Kristu għamel lil dak iż-żagħżugħ. Hekk oħti, Ġesu jrid jagħmel lilek u lili. Irid huwa jkisser il-mewt li hemm ġewwa fina. Ġesu Kristu eżis semija irid jintervjeni fil-ħajja tiegħek illum. Iva llum, ma nħalluhx jistenna, ma nirrifjutawx. Ġesu Kristu kieku wasal 10 minuti tard ma kienx intaqa' ma' dak il-funeral. Għalhekk huwa importanti li nistenna għax ma nafx meta se jgħaddi Ġesu Kristu jiena. Forsi għal xi ħadd minnkom Ġesu se jgħaddi dalwaqt u jidħol fil-ħajja tiegħu. Ġesu Kristu huwa is-sit tal-problemi tiegħek. Ġesu Kristu huwa kapaċi ifarrak il-ktajjen tal-gaġġa tiegħek b'tali mod li anki inti tista' tibda ittir
Fil-verità, fil-ħajja hekk, eżis semmija, niltaqgħu ma' 3 tipi ta' nies id-disprati, dejjem igergru, dejjem jilmintaw, għandhom xewqa waħda u jgħidu iġri tispiċċa din il-farsa, din it-traċedja tal-ħajja li qegħdin ngħixu. Imbagħad hemm nies aljenati jiffissaw fuq il-faċendi biex jaħarbu mir-realtà. Hemm ħafna modi biex taħrab mir-realtà. Allura indafa, dejjem tarhom sejrin biex ma joqogħdux jaħsbu għax jekk taħseb issib ruħek miegħek innifsek u ħadd ma jrid isib ruħu miegħu innifsu. Imbagħad hemm nies rassenjati dak it-tip ta' atteġġjament xi trid tagħmel hu paċenzja allura u mhux kulħadd għandu s-salib tiegħu allura ħieħu paċenzja. Ekku dan it-tip ta' diskors. Ġesu Kristu lil din il-mara ma qallix hu paċenzja, ma qallix irrassenja ruħek. Ġesu Kristu eżis semmija qed jipproponi ir-raba' tip ta' nies, tip ta' nsara, nies imqajmin, mhux nies id-disprati, aljenati, rassenjati. Min hi l-persuna mqajma? Il-persuna mqajma hija dik li għandha ċertu viżjoni ta' ħajja, li taraf pereżempju li fil-ħajja ma hemmx ħlief grazzja. Din hija l-viżjoni tal-persuna nisranija imqajma. Ġieni ltqajna ma' persuna marida fil-wheelchair u ferħana, kuntenta, tmur titkellem magħha toħroġ iktar ferħana. Din hija l-persuna li għandha viżjoni li ma tara xejn ħlief grazzja, anki li tinsab fil-wheelchair hija grazzja. Fil-ħajja tagħna din ukoll hija l-viżjoni li l-Mulej irid jagħtina bil-mod il-mod li jiena naraf li anke dak li jiena nsejjaħ disgrazzja hija grazzja. Din il-ħajja Alla ma jtinix ħlief grazzi. Iċ-ċenturjun kien raġel li jikmanda kollox u ta' taħtu kienu jagħmlu dak li jikmanda. Ħaġa waħda ma kienx kapaċi jagħmel li jfejja lil-qaddej tiegħu. Ma setax jgħid lil-qaddej tiegħu fiq u jfiq. U minalla li kien hemm xi ħaġa li ma setax jagħmel għax din ġalitu jiskopri lil Ġesu Kristu. Kien is-salib, il-marda tal-qaddej li lil dan ir-raġel ġalitu jiskopri l-iktar wieħed sabiħ fid-dinja. Imnalla li fil-ħajja tiegħek ukoll hemm ħafna affarijiet li inti ma tistax tikkontrollhom għax forsi inti brava, forsi inti l-istudju qatt ma kienet problema, forsi inti tajba u kulħadd tifaħrek, forsi inti tinqala ħafna sabiex issajjar, tħid, ħafna affarijiet jirnexxilek tagħmilhom bis-saħħa tiegħek u forsi anki għandek rieda tajba, rieda b'saħħitha u tajt jien ma rridx nagħmel hekk u ma tagħmlux. Imma l-Mulej dejjem se jħallilek xi ħaġa, dejjem se jħallilek salib, dejjem se jħallilek xi ħaġa li inti ma tistax tikkontrolla, ma tistax tgħidilha tmur u tmur. Imma għaliex? Ifhem daqsxejn għaliex il-Mulej jħallilek. Għaliex il-Mulej iħallilek dik il-marda, għaliex il-Mulej iħallilek dak il-karattru forsi antipatiku li għandek, għaliex il-Mulej iħallilek dik il-persuna li qiegħda kontinwament tnigżek, għaliex, saqsi lilek innifsek, Alla għandu skop. L-iskop huwa sabiex inti tersaq lejn Ġesu. Kieku inti tmexxi l-ħajja kollha tiegħek, kieku inti qatt ma tiltaqa' ma' Ġesu Kristu. X'inhi l-ħaġa li ma tikkontrollax inti f'ħajtek? Ekku, saqsi din id-domanda, ma nafx forsi l-karattru tiegħek, il-marda tiegħek, is-solitudni tiegħek, it-tentazzjonijiet tiegħek. Għaraf li anki din hija grazzja. Għaliex hija grazzja? Għaliex hija din li fil-ħajja tiegħek seġġelek tersaq lejn Ġesu li hu l-ilma ħaj. Ġesu Kristu eżis semmija, mhux biss jagħtini viżjoni, imma jtini wkoll is-saħħa biex jiena nkun nista' ngħix ħieles ħielsa. Ma jagħmellix biss il-ġwienaħ Ġesu Kristu, imma jagħtini wkoll is-saħħa fil-ġwienaħ ħalli jiena nkun nista' ntir b'tali mod u fil-qies li jiena nibqa' maquda miegħu jiena nista' ntir. Nitolbu l-Mulej illum jagħtina l-grazzja li aħna ngħixu maqudin miegħu, infittxu dan l-ilma ħaj, inżuruh fl-Ewkaristija biex hekk ħajjitna tkun ferm iktar ferħana. Insellmilkom eżis semmija,
il-paċi magħkom. Finti, I just